Daħal fl-aħħar fażi il-proġett taċ-ċentru akwatiku sportiv f'Għawdex mill-aħħar irtokki fil-faċċata partikolari li għandha il-binja sax-xogħol fuq ġewwa. Mifrux fuq medda art ta' madwar 5000 metru kwadru, iċ-ċentru ser ikun mgħammar b'diversi faċilitajiet sportivi ta' livell għoli u pixxina ta' daqs olimpiku. Apparti l-isports tal-awm, l-atleti jistgħu jipprattikaw ukoll id-disciplini sportivi oħrajn, fosthom il-basketball, il-volleyball, il-netball, il-badminton, il-handball, il-padel u l-squash. Barra minn hekk, iċ-ċentru ser ikollu sala mibnija apposta għall-ġinnastika, l-isfin, it-table tennis u l-arti marzjali. Fil-mument wasal fl-aħħar ix-xogħol mekkaniku, l-installazzjoni elettriku u anki il-pompi li se jħadmu l-pixxina. Imbniet ukoll il-faċċata b'diżinn li jaqqad flimkien il-ġebla tal-Franka ma' wessa estensiva ta' ħġieġ. Fi żjara fil-lanz tax-xogħol il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li dan iċ-ċentru ser ikun ta' benefiċċju għal Għawdex anki għaliex kull sentejn Għawdex jikkompeti fil-kampjonati tal-Island Games illi jsiru diversi gżejjer madwar id-dinja. Il-Perit Camilleri qal dan iċ-ċentru għandu l-potenzjal li jattira atleti barranin biex jitħarġu f'Għawdex. Qegħdin naraw kif propju s-settur turistiku nistgħu nużaw dan l-istess kumpless bħala niche market ukoll sabiex nattiraw anke turizmu sportiv, training camps tal diversi disċiplini propju sabiex isiru hawnhekk ġewwa Għawdex. Il-Ministru Camilleri qal dan iċ-ċentru sportiv se jagħmel ġieħ lil Għawdex speċjalment l-isportivi għawċin. Dan ser ikun bla tlaqliq ta' xejn naħseb l-ikbar proġett sportiv li qatt sar ġewwa l-gżira ta' Għawdex. Nemmen li ser ikun l-aqwa wieħed f'pajjiżna, nemmen ukoll li ser ikun ta' eżempju ta' kif irridu mmorru u nimxu l-qudiem jekk verament irridu ninċentivaw l-isports, l-isportivi u l-faċilitajiet internazzjonali. Matul l-jum tal-ħadd il-Ministeru għal Għawdex se jagħti l-opportunità lil pubbliku jidħol jara l-andament tax-xogħol fil-padiljon sportiv u akwatiku fil-Belt Victoria f'attività maħsuba sabiex tagħti għarfien il-ħaddiema illi ħadmu jew qegħdin jaħdmu f'aspetti differenti. Dan kollu ser isir waqt festa sportiva matul il-jum kollu b'diversi attrazzjonijiet anki għat-tfal.